billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-kumitat jkun hemm lok għall-ħatra ta' Prim Ministru, President ta' Malta għandu jaħtar bħala Prim Ministru il-membru tal-Kamra tad-Deputati li fil-ġudizzju tiegħu jkun l-aħjar li jkun jista' jgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza tal-membri ta' dik il-Kamra. Issa għalhekk jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mutin lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar l-Onorevoli Robert Abela, BALD, Advokat Tribunal Militensis, MP, bħala Prim Ministru. Mota taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta illum 13 Jannar 2020. Nima. Ek, firmuha, mużur. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Jiena Robert Abela solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Mill-Onorevoli Robert Abela, Prim Ministru, bil-Parlament ta' Malta, ipprovda t-twaqqif tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu, u bil-latt li jwaqqaf l-Ordni jipprovdi li l-Prim Ministru għandu bis-saħħa tal-kariga tiegħu ikun kumpan tal-Unur tal-Ordni Msemmi, u billi inti għandek il-kariga ta' Prim Ministru, issa għalhekk jien, George Vella, President ta' Malta, nippreżentalek l-insinja ta' kumpan tal-Unur tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Magħmul fil-Palazz il-Belt Valletta illum 13 Jannar is-sena 2020.
iva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.